L-Air Malta se tintroduċi 4 rotot ġodda li jaqdu lil Malta ma' London Southend, Sardinja u Sqallija. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Maltija Charles Manjon u l-Kap Kummerċjali Paul Sees ħabbru li mill-4 ta' Mejju se jibdew 4 rotot ġodda, dawk li se jaqdu lil Malta ma' London Southend u Cagliari, u żewġ titjiriet oħra li jaqdu lil London Southend mal-ajruporti ta' Cagliari u Catania. It-titjiriet minn Malta għal London Southend se jibdew jiswew minn 39 euro mingħajr return. Biex wieħed jivvjaġġa miċ-ċentru tal-Belt ta' Londra għal dan l-ajruport ta' London Southend li jinsab barra mill-Belt tieħu madwar sija bil-ferrovija. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet attenda CEO tal-ajruport Ingliż Glyn Jones fejn qal li dan l-ajruport wieħed relattivament ġdid hekk kif inbena għall-Olimpjadi tal-2012. It-titjiriet minn Malta se joperaw nhar ta' Tlieta, Ġimgħa u s-Sibt. Ukoll attendew Alberto Scanu u David Kronjaletti li rrappreżentaw lill-ajruport ta' Cagliari f'Sardenja. Dawn stqarru li huma ħerqana li jipprovdu servizz tajjeb lil passiġġieri u dan filwaqt li jippromovu lil Sardenja bħala post li żżur matul is-sena kollha. Lejn Cagliari l-Air Malta se taħdem l-4 u l-ħadd. L-Air Malta se tibda topera b'10 ajruplani.